Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Ian Borch żar il-proġett lest ta' Triq tal-Balal b'4 kilometri iżjed ta' karreġġjati. Għal dan il-proġett sar investiment ta' aktar minn 4 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-aktar ħin biżel tal-ġurnata, Dr. Borch saħaq li dan il-proġett kien importanti f'post strateġiku minn fejn jgħaddu mal-2100 karozza fis-siegħa. Bit-traffiku iżjed mexxej fl-isfond tiegħu, il-Ministru Borch spjega kif twessaw żewġ karreġġjati saret oħra ċiklisti iżda mhux biss. Il-flow huwa wieħed issa mexxej ħafna għaliex kienu indirizzati dawk il-bottlenecks u ħloqna spazju għal mezzi alternattivi għal min jixtieq isuq ir-rota. Ħloqna bankina li qatt ma kien hawn, jiġifieri n-nies nistgħu jimxu bejn lokalità oħra, għandek in-Naxxar, il-Gargur u San Ġwan kif ukoll Birkirkara u spazju aħjar għat-trasport pubbliku li huwa mezz sabiex nikkumbattu konġestjoni ta' traffiku. In-nies ġej mit-Tramuntana għal postijiet bħal isptar Mater Dei u l-Università mhux mistennija jeħlu fit-traffiku bħalma kienu qabel, spjega l-Ministru Ian Borch. Intqal ukoll iżdiedet is-sigurtà fit-Triq tal-Balal billi ddawlet iżjed u hemm crash barriers bejn il-korsiji opposti. F'dan il-proġett ġew moddija aktar minn 5 kilometri ta' servizzi tal-ilma u tal-elettriku fost l-oħrajn. Il-Ministru Borch irrefera għal studju tal-ekonomista Gordon Cordina li semma kif il-proġett tal-Balal se jiswa mitludeb għal pajjiż għax ma' kull euro li jintefaq fuq dan il-proġett, il-pajjiż se jħu lura ma' 7 euro. Intant il-Ministru Borch tkellem dwar proġetti oħra massiċċi li isiru madwar il-pajjiż. Triq Buqana u Triq ta' Ħalluqa jinsabu fil-fażi konklusiva tagħhom għal Dr. Borch. Il-Ministru Borch ringrazzja lill-Aġenzija Infrastruttura Malta li ilha biss imwaqqfa 7 xhur u diġà wettqet xogħol fejjiedi brabta mal-iżvilupp sostenibbli tal-infrastruttura ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.